Kienet ta' suċċess it-19 l-edizzjoni tal-Festa ta' Ċitru f'Ħallija, organizzata mill-Kunsill Lokali matul il-Jum tas-Sibt. Festa għall-familja kollha, kif dawk preżenti setgħu japprezzaw kemm l-artiġjanat Malti kif ukoll jattendu numru ta' diskussjonijiet dwar kif tikkultiva il-pjanti ta' ċitru. Festa li kienet ukoll bris ir-restawr tal-Knisja Parrokjali ta' Ħallija, kif spjegalna sew is-Silku Anthony Talli. L-iskop kollu huwa li nitalmu kif nikkoltivaw iċ-ċitru. U ovvjament nbijaw għal-proceeds tiegħu imorru għal-restawr tal-parroċċa u dan kollu qed ġibnieh kollu mill-ġonna ta' Ħallija. Jiġifieri kollox minn Ħallija. U kulħadd jaf li r-ranġa ta' Ħallija hija tajba. Waqt din il-festa kien hemm għalbih varjetà ta' ċitru, fosthom l-arinġ, lumi l-arinġ u anke l-arinġ tad-dim, però mhux biss. Kif kien hemm ukoll għalbih varjetà ta' ħellu biċ-ċitru u anke ġamm bil-kumkwat. Huwa ġamm tal-kumkwat li huwa dan fl-itrat. Huwa bħala huwa frott lokali, ikun jisu l-arinġ żgħir. Verament biex tagħmel il-ġamm tiegħu li hawnhekk qegħdin inbijaw ukoll għandek proċess naqra twil, titħnu ta' ġewwa biex inti ikollu l-pektin ukoll u tkun tista' ssajru mal-qoxra u t-sokkur. Dawk li attendew spjegawna li huma jieħdu gost jattendu għal din l-attività, kemm għax ikun hemm sens sabiħ ta' komunità kif ukoll sabiex ikunu jistgħu jgawdu mit-tjubija tal-ikel u l-ħelu biċ-ċitru. X'inhi l-iktar ħaġa li ħajritek biex tattendi din l-attività? Attivitajiet bħal dawn fil-komunità huma sbieħ, għandi t-tifel tat-tifla wkoll jieħu pjaċir, għandi l-kelb ġejjed berik tal-annimali, hija xi ħaġa sabiħa. Kun hawn komunità sabiħa wkoll u nħobb nara anke n-nies x'jiġibu magħhom u x'attivitajiet ikun hawn, x'ikunu qed ibijaw, eċetera. L-attività qed issir bris il-restawr tal-Knisja u dan u aħna l-Knisja u l-festa tas-Salvatur u hekk tiġi l-ewwel qabel kollox aħna għalina. Matul din il-festa kien hemm ukoll it-tberik tal-annimali li bosta minn dawk li attendew ipparteċipaw fiha billi ħadu l-annimali tagħhom minn klieb sa saqfar, minn ponies sa fkieren.